l-20 sena tal-ikirix minn April fuq 1. Il-ġimal kbira f'Malta ifost l-aktar importanti fil-kalendarju religjus Malti li jelha il-kull minu tijaw bil-purċissjoni tradizjonali f'diversi lokalitajiet madwar il-pajis. B'dawn il-purċissjoniet annwali li jirrappreżentaw il-misteri ta' salib u l-passjoni ta' Ġesu Kristu, il kuntest religjus u kulturali ilu jaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra fostna għal madwar 400 sena. Ġal min li l-ewwel porċissjonijiet tal-ġimma l malta f'Malta jiġu organizzati sami s-seklu fl flimdina, il-Belt Valletta, il-Mosta u Hazzebuċ fost oħrajn. L-ewwel tal-ġimgħa l-kbira fl-Imdina ġiet organizzata fl-1645 mill-Franġiskani minuri tar-Rabat. Awn il-ġenituri u l-irġiel tal-Imdina kienu membri ewlenin tal-Arċi Konfraternità ta' San Giuseppe li kienu pioniri fl-organizzazzjoni ta' dawn il-proċessjonijiet -il li ma żmien tferxu kważi fil-gżejjer Maltin kollha. Din il-prattika reliġjuża bdiet tintuża ftit wara minn diversi lokalitajiet oħrajn, inklus fl-Isla, u Bormla il-purċissjonijiet minn dejjem kienu marufin l kwalità artistika tagħhom, partikolarment fil-vari u l-kostumi li wkoll komplew jiżviluppaw sena wara sena. Il-qofol tal-purċissjoni kienet li kienu jżommu l-bandalori bi tal-aħħar seba' kelmit tal-mulej fuq is-salip. Fl-aħħar il-purċissjoni kienet tal bl-istatwi ta' Kristu Mejiet u ta' Marija Adolorata. Dan kien il-forma tal-purċissjonijiet kollha tal-ġimal kbira sat-tieni gwerra dinjija. Sa mill-bidu tagħhom tali purċizzjonijiet kienu akkumpanjati minn banda jew tnejn, li żiedu fl-atmosfera ta' devozzjoni u riflessjoni. Dawn saru kol xida tal-ħila u dedikazzjoni kbira ta' artisti, pal Paolo Azzopardi u Carlo Darmanin, da' skem ta' dawk l-eluf ta' volontiri li baqaw jihdu sem b'mod kull sena. Ma' diversi lokalitajiet saru rinomati għal din il-proċessjoni storika, sa' għan sitra firraħal kwit ta' nadur, li l ewwel darba li ġiet organizzata kien fl-1913. Għawni rizulta li fil-bidu il-vari kienu jinġarru minn xikarozzin. Għal kem i varjaw xiftit fl-arranġamenti, it-tahlita tal-kuluri u l-istil tal-arti, il-portuzjonijiet tal-ġimal kbira f'pajizna jibqaw attrazzjoni ewlenija f'dan iż-żmien tas sena anka fost it turisti Dan mux l-inqas fl-ħar snin fejn ja il-niċċa religjuza natat l-agbar imbuttatura, inkluz bi promozjonijiet internazjonali li qabel għajla kienu jisiru biex jipromuovu l-kreativita u l-identita tal-poplu